Il-President tal-Repubblika u d-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina Aquilina baqa jsostni u jiddefendi lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi, tant li qal dan għamel inqas ħażin. Għidna wkoll u nerġgħu ngħidu illi hemm livelli ta' gravità differenti ta' dak li hu ħażin. Tar-Repubblika għal dan għall-mistoqsijiet tagħna dwar l-iżvelar ta' aktar rigali li ħad Jason Azzopardi mingħand is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Yorgen Fenech. Filwaqt li Jason Azzopardi u esponenti tar-Repubblika u anki Manuel Delia fetħu attak fuq l-Imħallef Giovanni Griscti għax fl-2008 xtara dajsa mingħand George Fenech missier Yorgen Fenech. Fl-istess sena lejliet l-elezzjoni ġenerali ta' dik is-sena, Jason Azzopardi akkwista b'xejn minant Yorgen Fenech innifsu ballroom fil-Hilton għal coffee morning biex jidher sabiħ mal-kostitwenti tiegħu. L-attakk fuq l-Imħallef sar sigħat qabel dan kellu jiddeċiedi dwar it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' Fenech. Quddiem it-tweġiba li Jason Azzopardi għamel inqas ħażin huwa news reġa' staqsa din id-darba fuq Delia li fl-aħħar ġimgħa ġie allegat li kien f'kuntatt ma' Yorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari dwar il-kumpanija 17 Black. Għal-Repubblika l-istorja kienet differenti u hu Karol Aquilina sostna dak li mar jiġri jgħid fi stqarrija meta ħarġet l-allegazzjoni fuq il-Lavin Malta. Aħna għedna li jekk ikun ippruvat dak li ntqal fuq Delia ikollu jirriżenja. Tar-Repubblika għamlu ċara li jitolbu għar-riżenja ta' Delia iżda mhux ta' Jason Azzopardi. B'tal-ewwel anki ċaħat u fetaħ libel dwar l-allegazzjoni in kwistjoni. Intant ftit minuti biss qabel il-konferenza tal-aħbarijiet ta' Repubblika, il-Partit Nazzjonalista bazz qarrija bl-istess messaġġ ta' Repubblika dwar l-inkjesta pubblika. Xhieda ta' kif il-Partit ta' Bernard Grek u Repubblika saru ħaġa waħda, speċjalment minn dul taqgħu ftit tal-ġimgħat ilu biex jiddiskutu strateġija politika.